Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Illum ħriġt mill-klassi u ġejt hawn. Din il-klassi tal-arti. Araw kemm hawn żebgħu u kuluri. L-arti hu wieħed mill-aktar suġġetti favoriti tiegħi għax fl-arti nista' nesprimi ruħi kif irrid. U l-iktar ħaġa li nħu gost nagħmel li noħloq crafts minn materjal riċiklabbli. Eżempju, dan it-torri hu magħmul minn rollijiet użati. Inti tħobbhom il-lezzjonijiet tal-arti bħali? Illum Kika qiegħda waqt il-lezzjoni tal-arti u l-crafts. Miss Claire qed turija kif tagħmel kartolina. Araw daqsxejn kemm għandha affarijiet preparati Kika. Għandha xi karti koloriti, labsijiet tal-kulur, pinzel, buttuni, rukkel tal-ħajt, imqass u anke bott tal-kolla tal-crafts. Miss Claire qed tispjega lil Kika li l-ewwel iridu jibdew billi jaqtaw forma ta' kaxxa mill-karta l-ħadra. Kika tkun pronta taqbad l-imqass u f'kemm ilni ngħidlek tqasqas forma ta' kwadru mill-karta. Imma żomm ftit. Qed taraw kemm ġie mgerrem dan il-kwadru? Ma tantx għandu forma ta' kwadru u x'tassew. Kika mħassba għal l-kwadru tagħha ma ġiex sew. Miss Claire malar tgħidilha li qabel taqbad u taqta' bl-imqass importanti li tkun kejjilt u mmarkajt bil-lapes u r-riga. Meta tkun ċert mill-qisien u l-marki li għamilt, imbagħad tibda tqasqas bil-galbu. U Kika issa hekk qed tagħmel? Qed tuża r-riga biex tkejjel fejn se timmarka. Kif tkun kejlet kollox, timmarka bil-lapes fejn trid tqasqas bl-imqass. U kif għandha kollox immarkat, tibda tqasqas bil-mod il-mod. Waqt il-lezzjonijiet tal-arti nużaw bosta materjali u għodda differenti, mhux bħal dawk ta' lezzjonijiet oħra. Nużaw pinzel biex nisbaw. Jeżistu ħafna isien ta' pniezel. Araw, dan pinzel l-oħxol u dan pinzel l-irqiq. Nużaw ukoll karti bla linji, kolla, żibeġ, kartonċin u ħafna aktar materjali biex jagħmlu l-arti tagħna speċjali u differenti minn ta' xulxin. Paċi u slim, saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.